Fawdex, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil reġa' attakka l-investiment fil-qasam tas-saħħa li grazzi għalih kienet attirata wkoll l-Iskola Medika ta' Barts. Qal li jekk ikun Prim Ministru li l-investituri li magħhom ingħaqad l-eks deputat nazzjonalista u professur Albert Fenek jitfaħħom il-barra. Għaliex skontu dawn m'għandhomx esperjenza. U taħ lil xi ħadd li laqqas kredenzjali u esperjenza ta' tmexxija ta' sptarijiet ma' għandu. Din hija xi ħaġa li tweġġana mhux biss minħabba l-mod illi saret, imma tweġġana għaliex saret. Fawdex semma wkoll proġetti bħal tal-pixxina indoor li ħarġet espressjoni ta' interess u kienet aġġudikata. U qal ukoll li se jagħmel fast ferry service li għalih ħarġet it-tender. Skont Simon Busuttil il-Partit Laburista m'għamel xejn Fawdex. Iżda meta mistoqsi dwar proġetti li wieħed u m'għamilx il-Partit Nazzjonalista u kif se jitwettqu din id-darba, qal li wieħed irid jara l-kredibilità. Però jidhirli illi meta tqabbel partit u ieħor tista' tkejjel il-kredibilità.